Il-ħin iti, ma qabel nitla irrid ngħidlek, li kull oġġett li tarmi fil-boros tal-GreenPak li juri ċiklabbli, tinsiex tikteb in-numru tat-telefon tiegħek fuqu u permezz ta' dan tista' terbaħ 200 euro fil-ġimgħa. Iva, 200 euro fil-ġimgħa jekk inti tirriċikla. Kull pakkett borża, ħlanda u karti li tedfa' fil-boros tal-GreenPak jew fil-bring insights tal-GreenPak jistgħu jrebħuk 200 euro fil-ġimgħa billi tikteb in-numru tat-telefon tiegħek fuq kull oġġett. 200 euro fil-ġimgħa. Ma GreenPak tirbaħ int, jirbaħ l-ambjent 200 euro!